Nilqawkom għal-serje ġdida ta' Ripple Plug and Play. Din hija t-tielet serje tagħna dis-sena iktar formazzjoni għal dawk li jaħdmu ma' żgħażagħ u persuni oħra fil-Knisja. Bdejna 2020 l-aħħar ta' 2020 kellna Ripple the Scriptures fejn tħallna biex naraw nosservaw kif nistgħu nużaw l-iskrittura fil-pastorali tagħna maż-żgħażagħ. Kellna s-serje ftit ilu dwar il-ġimgħa mqazza fejn tħallna fil-fond dwar il-liturġija u l-karattri li nsabu fl-iskrittura ta' dik il-ġimgħa. U issa għandna Plug and Play fejn ħan nippruvaw nitlu daqsxejn iktar fil-fond ta' pastorali maż-żgħażagħ iktar teknika ħa ngħidilha hekk, jiġifieri llum għandna fuq connection u l-ġimgħa d-dieħla għandna fuq gaming. L-idea ta' din it-tielet serje hija li ikun taster għal kors li ħanħorġu s-sena d-dieħla, ċo semester li next academic year. Il-Youth and Adolescent course mal-PFI. Dan ilu kors ilu jinħema sa dal-aħħar sentej wara bosta snin isir u diġdejna nagħmlu xejn ta' review tajba. U xtaqna li noffru a good taster ta' dak li beħsibna noffru matul is-sentej li ġejjin lilkom ukoll. Illum għandna magħna lil Dr. Marlene Cauchi li hija psychologist. Ħankun qed nitkellmu fuq connection, kif nikkonnettjaw maż-żgħażagħ anke dal-perjodu. Ħalli f'idejha issa. Marlene. Grazzi ħafna ta'. Mela, li ħanagħmel l-ewwel ħaġa hi ħanxerja l-iskrin biex naraw PowerPoint ta'. Okay. U qabel nibda, nixtieq nispeċifika xi ħaġa li nħobb ngħidha meta inkun qed nagħti xi talk jew lecture. Jiena hawnhekk ma ħanejt xejn li ma tafux diġà. Ġifieri nispera li ma tkunux diżappuntati. U raġuni li ħafna drabi aħna qisu għandna l-esperjenza. Okay. ċerta li ħafna affarijiet inkunu tqajna magħhom diġà, imma forsi ma jkollniex l-opportunità li nieqfu naħsbu xi kultant, jisu il-ħajja tant timaġla kultant u l-affarijiet tant jiġu malajr jinbidlu li ma jkollniex ċans nieqfu naħsbu. U illum jisu dak huwa għalim li nieqfu naħsbu fuq dynamics li nafuhom diġà. U hekk jisu waqt it-talk hekk ħanati jisu xejra ftit Salesiana, hekk il-kors li semma Ben ukoll jisu għandu laqta tikka żgħira Salesiana għalfejn għax il-Youth Ministry jisu diffiċli tagħmel kors fuq Youth Ministry ma semmix li Don Bosco. Allura ħadd indunaw li hekk waqt il-talk ħajkun hemm jisu quotes żgħar. Imbagħad nispjegawhom ftit iktar. U Ben għalli għandi jisu 45 to 50 minutes, allura jiena nipprova nżomm għalin. Imbagħad jekk tixtiequ issaqsu xi affarijiet feel free li tiktbu fiċ-chat, jiena kultant u tant ħaniċċekkja ftit. Però dak li ma nilħaqx inwieġeb waqt it-talk stess imbagħad inweġbuhom wara ħajkollna ċans ta'. Mela, it-topic huwa making connections. Ovvjament, nafu li mhux dejjem faċli u din l-aħħar sena kienet challenging mod partikolari. Ir-realtà tagħna hija din. Tarfuhom naħseb dawn it-tip ta' stampi, ġifieri kien bil-maskri, nieħdu d-deni, nibqgħu id-dar, protesti, eccetera. Prattikament dawn saru xeni familjari anke fil-missjoni tagħna. U naħseb importanti naċċettaw li d-dinja tagħna kif nafuha mhix ħadkun l-istess. Ġifieri dak li kien normali s'issa mhux ħajkun normali, mhux ħanerġgħu niġu għal dik it-tip ta' normalità. Għandna din realtà ġdida, ġifieri jiena sejjaħtilha a new pessimism. Għandna dan is-sens li aħna vulnerabbli.
Okay? Fejn iż-żożija normalment nassoċjawha ma' din jisu dak is-sens li nista' nagħmel kollox, għandi possibiltajiet miftuħin, dik m'għadix ir-realtà. U jisu l-awareness kibret ta' kemm aħna maħniex in charge, m'għandniex kontroll komplett. Apparti minn hekk, ovvjament, hemm rati kbar ta' loneliness, rati kbar ta' ansjetà, ta' depression, suicide rates, jiġifieri fuq livell globali żdiedu. Din hija realtà. U jiena qed hija kriżi, allura qed ngħixu fi żmien ta' kriżi, nistgħu ngħidu hekk forsi. Però fuq livell psikoloġiku, kriżi mhix sempliċement kriżi, anzi biex nikbru irid ikun hemm kriżi. Dawk minnkom li studjaw il-psikoloġija, jien naf nies bħal Erikson li tkellmu fuq id-development, tkellmu fuq kriżijiet. U dak kriżijiet huma neċessarji biex nimxu minn stage għal ieħor. Mela, iċ-challenge tagħna f'din ir-realtà li taf tinħass bħala kriżi hi li nitrasformaw din il-kriżi f'opportunità li nikbru. Okay? U rajna opportunitajiet, jiġifieri ġejna f'punt fejn li żgħażagħ ridna noħorġu biex nilħquhom. Għax iċ-ċirkostanzi ma ppermettewx li jiġu għandna. Ġejna f'sitwazzjoni fejn aħna rridu noħorġu. Il-Youth Ministry mhijiex biss fil-Youth Center imma il-barra. Iċ-challengeatna biex inkunu flessibbli. U anke biex naraw x'inhuma s-sinjali ta' żminijiet. Dil-frażi hija in a way klixé, però nħobb nużaw. Jien naħseb meta nkunu għaddejjin kollox sew, ir-riskju li ma nieqfux biex naqraw x'inhuma s-sinjali. U din ir-realtà tal-COVID iċ-challengeatna biex naraw nies li ġeneralment ma jiġux il-Youth Center. Iċ-challengeatna biex nasbu ftit fuq il-faqar. Il-faqar tradizzjonali imma tipi ġodda wkoll ta' faqar. U ċ-challengeatna wkoll biex noħorġu minn dak li huwa familjari, aħna nsejħulu mill-comfort zone. Mhix faċli ta' mhix faċli. Hawnhekk qed taraw stampa ta' Don Bosco insomma. Don Bosco kien xi ħadd li ġarrab ħafna fil-ħajja, ġifieri ta' vera żgħira tilef lil missieru, kellu step brother ikbar li ma kienx jaċċettah, kien jgħir għalih, eċċetera. Ġifieri nistgħu ngħidu li f'ħajtu ġarrab il-kriżi mill-bidu prattikament. Però kif inbidlet ħajtu? Meta poġġa lilu nnifsu f'idejn dak li nsejħulu llum spiritual director. Okay? Hemmhekk jgħidlek I put myself completely into Don Calosso's hands. Dan infetaħ ix-xerja, eċetera. U jurina li kriżi tista' tiġi opportunità biex nikbru meta nkunu akkumpanjati. U jekk naraw fil-ħajja tagħna, meta kbirna l-aktar mill-kriżi nikbru. Però nikbru ħafna drabi b'mod healthy meta jkun hemm persuna li takkumpanjana. Issa dik il-persuna tista' tkun min trid. Aħna fil-każ tagħna nafu nkunu l-ewwel nett mentor għal żagħżugħ għaliġi fil-Youth Center. Però anke aħna jrid ikollna mentor. U naraw minn ħajja tagħna li nikbru meta inħallu lil nfusna nkunu affettwati u ċċallenġjati
minn xi ħadd li nafdaw. Okay. Allora, qed nitkellmu hawnhekk fuq companionship. Issa hemm varji tipi ta' companionship li qed ngħidu hawnhekk hu li jrid ikun hemm connection. Okay. Skont Don Bosco, dan il-companionship irid ikun a friendly relationship. Ġi xejn ta' barra minn hawn. U minn malfejn nagħmlu xejn ta' barra minn hawn, però inkunu xi ħadd għal-jom. Kieku ninsaqsikom, min l-aktar li kellu influenza f'ħajtkom? ċerta li il-persuni li jiġu f'moħħkom ikunu nies li kienu xi ħadd għalikom, mhux neċessarjament għax għamlu ħafna affarijiet. Imma kienu xi ħadd għalikom għax enukom pereżempju tkunu mifhuma. Mhux hekk, xi ħadd li kien jafkom. Xi ħadd li kien jafek bismek. Kien jisma' n-needs tiegħek. Okay? U dak li huwa mitlub minna, inkunu nafu iż-żagħżugħ l-adolescent, ovvjament, fl-environment tagħhom. U x'jiġifieri inkunu nafu l-adolescent iż-żagħżugħ fl-environment tagħhom. Ħa nitkellmu ftit fuq Generation Z, ċerta li kulħadd sema biha din. Generation Z, jiġifieri qed nitkellmu fuq ġenerazzjoni li kibret dejjem bil-mobile, dejjem bl-iPad, ġenerazzjoni li jisu twildet fi żmien jew kibret fi żmien Barack Obama, li jafu x'inhu terrorizmu, jafu kibru essenzjalment fi żmien fejn Harry Potter kien stabilit, mhux hekk? U kibru fi żmien fejn l-informazzjoni kollha available. Prattikament nistgħu ngħidu li kibru fi żmien fejn il-mobile dejjem preżenti u allura l-opportunità li tkun man nies dejjem preżenti. Però interessanti li f'din il-ġenerazzjoni il-loneliness hija vera preżenti. Ġifieri jara għandna a constant connection. Imma an increase in loneliness. Għalfejn qegħdin nikkomunikaw ma' ġenerazzjoni fejn li tibgħat messaġġ hija iktar faċli milli tċempel. U Sherry Turkle hekk issejħilha dal-istat alone together. U forsi xi nasbu hekk fiż-żgħażagħ li nagħmlu, forsi nistgħu nidentifikaw xi ftit. Interessanti li qabel ħarġet din tal-Generation Z kien hemm ċertu awturi qed jitkellmu fuq Generation C. U hemm ħafna Cs: connected, communicating, content-centric, computerized, community-oriented, always clicking. Generation C. Xi ħaġa oħra interessanti hi li issa wkoll qed nerġgħu nitkellmu fuq Generation C, ma mhux Generation Connected, Generation COVID. U qed tiżviluppa hekk area ta' studju li qed titkellem ftit fuq il-COVID u dawn il-perjodi twal ta' kwarantina, iżolazzjoni, x'impatt għandha fuq iż-żgħażagħ. Interessanti li anke bħala youth workers inkunu ftit aware tagħha, għadu ma ħareġ ħafna riċerka, però ħajoħroġ żgur. U hemm qed jgħid li isu l-ġenerazzjoni ta' hekk minn issa l-qudiem ħadd tkun immarkata minn din il-pandemija. Let's be aware. Jiena qisu l-feeling tiegħi hu li dak l-alone together is-saħħa issa.
Għalfejn għax iċ-ċirkostanzi ġabuna f'punt fejn iridu nkunu ħafna iktar dipendenti fuq it-teknoloġija u li ma nkunux flimkien face to face. Għawek tibt quote li in a way tirrepeti ftit dak li qed diġà ta' dis-sitwazzjoni ġdida hekk it should not frighten us. U laqas nistgħu ninjorawha. Jekk ninjorawha, nirriskjaw li nabbandunaw iż-żgħażagħ li aħna msejħa naħdmu magħhom. Jiġifieri jeżomu f'moħħna din li inkunu hekk open għal dit tip ta' realtà. U ċerta li bħala youth workers, youth leaders intom għamiltu kelkom ħafna modi ta' kif tikkonnektjaw issa jekkux choirs, jekkux youth group online, jekkux whatever. Najjeb għamxu li tistgħu tagħtu ħafna eżempji. Mela, ħankomplu ftit fuq hekk li nsiru nafu żgħażagħ fil-kuntest tagħhom. Hemm fenomenu interessanti bħalissa li huwa believing without belonging. ċerta li tidentifikaw hekk ftit żgħażagħ miegħu dan. Jiġifieri ħafna drabi żgħażagħ naħdmu magħhom ikollhom twemmin falla, però mal-Knisja mhux daqshekk. Innutaw. Jiġifieri l-istituzzjoni hekk tiġġenera ostilità nazzarda ngħid. Hemm ħafna żgħażagħ li huma diżappuntati bl-istituzzjoni u jsib diskrepanza bejn belonging għal grupp, għall-oratorju, għal youth center, etc. U belonging għal knisja. Jiġifieri ħafna żgħażagħ jista' jkollhom belonging għal grupp li qegħdin fih, għan-nies li qegħdin magħhom, però mhux għall-Knisja. Narawha naħseb din. U din ovvjament illinkjata mal-fażi ta' development li qegħdin fiha fejn hemm bżonn awtonomija mill-authority figures. U tradizzjonalment fil-Knisja nies fl-awtorità fil-Knisja huma assoċjati anke ma' parents. Iktar quddiem ħanitkellmu ftit iktar. Allura hija normali li f'dan il-punt taż-żogħżigħa ikun hemm alienation minn dik il-ħaġa li tirrappreżenta l-awtorità. Nagħmlu step ieħor. Qegħdin ngħixu f'dik li tissejjaħ me society. Innutaw. Qed ngħixu f'soċjetà fejn l-awtorità fuq religious matters, fuq moralità, m'għadix il-Knisja. Fil-passat kienet il-Knisja, mhux hekk. Jiena nagħmel hekk għax il-Knisja tgħidli nagħmel hekk. Illum l-awtorità min hu? Jien. U qed ngħixu f'punt fejn ir-reliġjon huwa kkunsidrat hekk xi ħaġa privata. Mhijiex parti mill-identità tagħna. Il-Kristjanità hija reliġjon imma fost oħrajn. U apparti minn hekk, il-Knisja u r-reliġjon m'għadhomx l-attività ewlenija. Il-Youth Center m'għadux l-attività ewlenija taż-żagħżugħ. Hemm ħafna leisure activities, hemm ħafna events. Ġifieri, iktar minn qatt qabel aħna qegħdin noffru possibilità fost ħafna possibilitajiet oħra. U żgħażagħ għandhom fejn jażlu. Ovvjament din ħajkollha impatt fuq it-tip ta' missjoni tagħna. Għandna wkoll il-fenomenu tal-multiculturalism. Li jista' jkun u dismajta ħafna drabi li jinħass bħala challenge. U forsi huwa challenge. Però nistgħu narawh ukoll bħala opportunità. Għalfejn, għax iż-żgħażagħ u din narawha
ikollhom tendenza li jkunu idealisti, li jkunu konxi ħafna mill-inġustizzja. Allura nistgħu narawha din bħala opportunità fejn li żagħżugħ kif tgħid we engage them biex naħdmu għal ġustizzja għal dak li huwa fair. Ovvjament ma nistgħux nagħmlu hekk jekk inkunu, skużawni ħankun ftit goffa, ignoranti fuq reliġjonijiet oħrajn, fuq kulturi oħrajn. Ġifieri aħna stess iridu nkunu aware tal-kulturi differenti x'qed iġibu magħhom u x'inhuma l-opportunitajiet. Għalina hija opportunità biex inkunu modelli iktar ma nparlaw, inkunu modelli ta' rispett, ta' integration, ta' napprezzaw dak li huwa differenti. Li fis-soċjetà tagħna, u nazzarda ngħid speċjalment Malta, imbagħtu ftit minnha, qisu għandna din mentalità Malta li jekk mhux miegħi kontra tiegħi. U allura għandna opportunità li dak li huwa differenti mhuwiex theddida, imma nistgħu nikbru anke permezz tiegħu. Ħankomplu ftit, mela, x'tip ta' connection qed nitkellmu fuqha. Għal Don Bosco, però mhux għal Don Bosco biss, jiġifieri fil-Youth Ministry in ġenerali, bħala youth workers aħna a significant adult. Xejn iktar u xejn inqas. Right? A caring presence. Jiġifieri x'qed ngħidu? Xejn ta' barra minn hawn. We are simply a companion. Dak kollox. Innutaw anke meta kontu żgħażagħ, intom ħafna minnkom għadkom żgħażagħ. Min kienu dawn is-significant adults? Kienu adulti li offrewlkom ħbiberija. Mhux hekk? Xi ħadd li huwa caring. Interessanti anke r-riċerka tgħidha din, the single most important thing that can make a positive difference in the life of a young person is the presence of a caring adult. Minkejja dan, ir-riċerka ċara li iż-żgħażagħ m'għandhomx biżżejjed caring adults f'ħajjithom. Ara kemm aħna importanti bħala preżenza, u mhux biex noqogħdu nintefħu ta', imma hemm vojt li rridu nindirizzawh. Tajjeb. Mela, fuq livell iktar deep, hemm bżonn inkunu attachment figure u din ir-riċerka turija kombinazzjoni xi sentejn ilu għamilt riċerka ta' ma' żgħażagħ fejn ħareġ li youth workers, youth leaders kienu perceived bħala attachment figure. Xi ngħidu attachment figure ġeneralment qed nirreferu għal parent, għal ġenitur. Però ir-riċerka qed turi li youth worker, youth leader jaf ikun a substitute attachment figure. U xi ġifieri ikollhom attachment bond iż-żgħażagħ magħna. Pereżempju, ifittxuna meta jkun ġralhom xi ħaġa. Mhux hekk aħna qisu fil-każ ta' ġenitur nifhmuha. Jiena ġrali xi ħaġa l-ewwel ma nċempel lill-ommi, pereżempju. Però jaf ikollna dak ir-rol aħna u tinnutaw li tkun l-oratorju pereżempju u żagħżugħ jiġi fuq jgħidlek nista' nkellmek. Jiġi minnha wkoll li naraw żagħżugħ isu mhux qed jitħaq u jiċċaċċra bħas-soltu u ngħidu inti okej. Kollox sew. U hemmhekk qed niftħu l-bib. Mhux biex nippuxjaw, però niftħu l-bib. Right? Xi ħadd li huwa attachment figure huwa safe haven. Xi ġifieri? Li jiġi għandna meta jħossu insecure, però anke kapaċi ma jibqax imwaħħal magħna. U allura aħna nkunu dak li jisu
xi ħadd hekk jagħmel checking in magħna imma mbagħad noffru l-opportunità li jitlaq, li jimraħ. Okay? U anke meta jkun hemm attachment bond, iż-żagħżugħ ikollu dwejjaq jibki t-telfa ta' xi ħadd li jiċċaqlaq jew li jitlaq għall-arrieda u anke mhux għall-arrieda. U din importanti jisu we bear it in mind għax hemmhekk għandna responsabilità. Ġifieri kemm jiena pereżempju nisma' ħafna fil-każ tas saċerdoti aware li hawn numru ta' saċerdoti hawn, meta xi ħadd jiċċaqlaq minn parroċċa l-oħra, importanti li jkun hemm closure ta' għandna responsabilità għax aħna attachment figures. Right, jiġifieri meta nitilqu hekk mingħajr ma nagħmlu closure, issa jew għax inkunu spiċċajna ħażin, jew għax ma jkollniex ċans. X'qed nagħmlu? L-żagħżugħ qed nagħtuh esperjenza ta' xi ħadd li ma tistax tiddependi fuqu, ġifieri jiena kont attachment figure u f'daqqa waħda tlaqtu. Right? U nafu li ħafna żgħażagħ diġà qed jiġu b'dawn il-ġrieħi għandna, ġi kemm jista' jkun ma nkomplux inżidu mal-ġrieħi. Ġifieri biex inżommuha f'moħħna ta'. Okay, ovvjament m'hemmx għalfejn ngħidha li bħalissa fejn hemm iktar loneliness, iktar tieħ ta' qalb, iktar importanti nkunu preżenti b'dan il-mod. U hekk qed nitkellmu mhux biss fuq momenti hekk formali, laqgħat, eċċetera, imma anke informali. Jien naf nilagħbu logħba futbol, issa eventwalment li niftħu bil-mod nerġgħu. Mela, hawnhekk semmejt ta' xi affarijiet li ħarġu mir-riċerka li qedtilkom kont għamil xi sentejn ilu. Kont saqsejthom hekk x'tapprezzaw l-aktar mill-youth workers u għaluni japprezzaw a warm and welcoming nature li meta jitlu fil-youth center hemm xi ħadd li hekk jagħtihom welcome. Right? Il-youth worker huwa xi ħadd li ifaħħarhom, xi ħadd li jinduna jekk mhumiex okay, xi ħadd li jafhom b'isimhom. Okay? Xi ħadd li jinkoraġġihom anke joħorġu mill-comfort zone. Okay? U xi ħadd li jafu li ħajsibuh jekk għandhom bżonn jitkellmu. Tajjeb, u l-aħħar punt semmejta mhux nerġa' nirrepetiha ta'. Però mhux biss fuq livell individwali. Okay? Anke fi spiritualità salesiana importanti li l-akkumpanjament isir fi grupp. Okay? U nistgħu ngħidu l-youth center huwa post privileġġjatu fejn niffaċilitaw din il-growth fi grupp. Okay? Don Bosco kien jiddeskrivi l-oratorju ta' bħala xeda naħal. L-obbedjenza għal-reġina li għal Don Bosco kien Alla, ovvjament. Però hemm solidarjetà hekk flimkien. U flimkien jipproduċu xi ħaġa. Għal Don Bosco kienet importanti ħafna dan is-sens ta' fair, cheerfulness, ma kif taqbad tgħid bil-Malti, fair, hekk, piety, niftakru l-kontest, u studju. Ġifieri nafu li għal Don Bosco l-edukazzjoni kienet importanti immens. U allura il-grupp innifsu jiġi parti mill-identità tal-żagħżugħ. Bħalma żagħżugħ jista' jgħid jiena Malti, jiena nistudja psychology, jiena whatever, jiena wkoll parti minn dal-grupp u jifforma parti mill-identità tiegħi. Okay? Allura, x'qed ngħidu? Il-grupp, il-youth center, jiġi mira ta' esperjenza ta' familja. U idealment dik trid tkun il-mira tagħna li noffru esperjenza ta' familja.
Okay? B'dak kollu li tinvolvi esperjenza ta' familja. Qed nitkellmu kif indunajtu fuq a sense of belonging u anke fuq livell ta' development ta' ġifieri għaż-żagħżugħ li jkollu sense of belonging huwa essenzjali. Okay? Mela ejja nofruh. U nkunu qed ngħinu l-persuna mhux fuq livell ta' fidi biss, għalkemm dik ukoll, imma anke self-esteem. Tajjeb. Mod ta' kif nagħmluh u ħanitkellmu ftit iktar u li ninvolvuhom iż-żgħażagħ li ma nkunux youth workers, youth leaders li niddeċidu aħna imbagħad nippreżentaw x'se jsir liż-żgħażagħ. Imma li jkun insibu mezz ta' kif iż-żgħażagħ ikunu parteċipi fil-ħajja tal-oratorju, fil-ħajja tal-Youth Center. Don Bosco kien jitkellem fuq l-optimum environment, jisu akwarjum, mhux hekk jiġifieri l-akwarjum irid ikollok it-temperatura ta' ċertu tip, l-ilma jiena ma nifhimx insomma fl-akwarjum, ma insomma irid ikollok l-ikel, irid ikollok l-ilma ta' ċertu tip, whatever. U l-istess fil-Youth Center. Tajjeb, sens ta' familja, warmth, acceptance, belonging. Edukaturi li jridu ikunu hemm. U din sfortunatament narawha xi kultant li jkun hemm youth workers li qisu qegħdin hemm imma biex jiltaqgħu mal-ħbieb iktar milli jkunu ta' servizz. U nispera li m'iniex qed nagħmel accusation kif tgħid li mhix f'posta. Ma ġieli rajta din. Okay. Din quote toġobni immens. It is not enough to love the young. They must know that they are loved. U din narawha ħafna anke fil-familji. Żagħżugħ u forsi aħna wkoll. Forsi fuq livell razzjonali nkunu nafu li aħna maħbubin. Però somehow ma nħossunix maħbubin. Importanti nkunu aware tagħha li mhuwiex biżżejjed biss li naħdmu għaż-żgħażagħ, li nagħmlu kollox għaż-żgħażagħ, imma nagħmlu mezz ta' kif nurruhom li huma maħbubin. Tajjeb, jekk ma nieħdu xejn mill-lejla, jekk nieħdu din, vera nkun kuntenta. Li hekk isu inħallu din il-frażi tigwidana. U fil-verità ikollna din nistgħu isu kollox jaqa' f'postu. Mela. Din semmejniha ġifieri mhux għalfejn noqogħdu nirrepetuha. It requires a radical commitment. Ktieb taw għalfejn biex inkunu attachment figure għaż-żgħażagħ ma nistgħux noħduha lightly. Hija missjoni. Okay? Hija missjoni. Okay? Missjoni biex inkunu hemm żagħżugħ. Għal Don Bosco kellu dal-motto damiki animas cetera tolle. Issa jiena mhu qed ngħid lil ħadd ikun bħal Don Bosco. Idealment, ma insomma huwa ideal. Però x'kien jgħid jiġifieri għal tini l-erwieħ u neħili kollox. Right? Allura mhix xi ħaġa li nagħmlu biss hekk fil-free time tagħna. Anke sempliċiment, pereżempju, preżenza fuq Facebook. Għandna x'tip ta' preżenza għandna fuq Facebook? Għax ovvjament iż-żgħażagħ ħajjarawha dik. Allura qed ngħidu mhux biss il-ħin li jkollna fil-Youth Center, imma it-tip ta' preżenza li għandna. Okay? Online b'mod partikolari. Okay? U dan huwa dak li jirrendina kredibbli u trustworthy. Jekk jiena impaċċ mod imma nagħmel li rrid mod ieħor, kif ħankun reliable, kif ħankun trustworthy? Mhux hekk. Allura qed nitkellmu fuq 3 pillars, 3 kolonni, ma nafx tgħidulhom, 3 kolonni. Okay? L-ewwel livell
huwa spiritual relationships and dialogue. Hawnhekk qed nitkellmu fuq il-livell individwali. Tajjeb, fejn informazzjoni, hemm direzzjoni spiritwali, qed nitkellmu fuq spiritualità, sharing ta' reflections, etc. U dan huwa importanti. Però qed nitkellmu fuq il-livell ta' grupp ukoll. Okay? Li huwa l-optimal environment, il-youth center, sens ta' attachment, sens ta' familja, sens ta' belonging. Right? Imbagħad għandna t-tielet punt fejn iż-żgħażagħ ikollhom role attiv. Don Bosco kien isemmi ħafna l-anġlu kustodju, x'jiġifieri l-anġlu kustodju, mhux kif nifhmuha fis-sens klassiku, imma li nidentifikaw fil-youth center stess żgħażagħ li jistgħu jkunu anġlu kustodju għal nies oħrajn. U allura iż-żgħażagħ f'dan il-mudell huma protagonisti. Okay? Huma stess ikunu mudell għal żgħażagħ oħra. Ikunu mentors għal żgħażagħ oħra, ikunu huma stess li jidentifikaw pereżempju xi ħadd li huwa ġdid, xi ħadd li huwa waħdu, xi ħadd li qisu mhux integrat. Tajjeb, ikunu apposti għall-oħrajn. Tajjeb, ovvjament, ħanirrepeti, ma tistax tiġri jekk aħna stess ma nkunux modell. Okay? Però dan ir-rol huwa essenzjali. Meta iż-żagħżugħ ikollu rol attiv, allura s-sensu minnhom jinka jikber. Okay? U ħajjieħu iktar ownership tal-formazzjoni tiegħu. Mela, allura qed nitkellmu fuq peer pressure imma li hija pożittiva. Okay? Qed nitkellmu fuq leaders u mhumiex leaders tal-isem biss. Żgħażagħ, hawnhekk qed nitkellem fuq żgħażagħ leaders. Okay? Li jkollhom influenza sabiħa fuq żgħażagħ oħrajn fil-youth center. Right? Peer formation. Kemm naħsbu fuq din peer formation? Xi kultant naraw formazzjoni hekk bħala xi ħaġa li jridu nagħmlu aħna. Però naħsbu ftit li peer formation kważi hija iktar effettiva minn dak li nistgħu nofru aħna. Ovvjament din semmejnija ġifieri hemm żewġ affarijiet. Ovvjament iż-żgħażagħ iħossuhom responsabbli li joffru esperjenza tajba lil younger members u allura jidentifikaw lilhom infushom iktar mal-youth center. Però meta jagħmlu xi ħaġa biex jgħinu l-oħrajn dan ħajħossuhom validated. U l-validation ħażid l-attachment. Qed nifhmu kif kollox jorbot ma' xulxin. X'qed ngħidu? Nitkellmu fuq a vocational approach. Okay? Issa, jiena niftakar meta kont iżgħar, meta kont żagħżugħa, kont naqra allerġika għal din kelma. Xi ħadd jgħidli vokazzjoni ngħid nallu dawn. X'qed jistennew minni. Però hija essenzjali. U vokazzjoni qed nifhmu ħajja li hija mejxa għall-oħrajn. U r-rol tagħna huwa li nimmodellaw, li nuru, li nkunu witnesses kif tgħid. Li ħajja mejxa għall-oħrajn toffri ferħ. Okay, ħan nirrepetija ta' li meta ngħixu ħajjitna l-oħrajn dik timlina bil-ferħ. Okay? M'hemmx għalfejn imparlaw ħafna fuqha. Iż-żgħażagħ jarfuha fina. Jekk aħna konvinti minnha. Okay? Għax jarawna b'attitudni li ta' servizz. U mhux hekk biss hekk servizz li jimlina resentment, imma servizz li jimlina bil-ferħ. Mhux hekk biss, imma importanti li r-relazzjonijiet ta' bejnietna jkunu tali li iż-żgħażagħ jkunu jixtiequ jkunu bħalna. U jkunu jixtiequ jkunu magħna. Okay, hekk niġbduhom iż-żgħażagħ.
Okay, mela, in summary, għanna dimensjoni one-to-one, dimensjoni fi group u servizz. Okay? L-ewwel waħda hija spiritual dialogue, ġifieri spiritual direction, formazzjoni formali, etc. Għandna l-optimum environment li jkun sense of belonging, etc. U active role, ġifieri żgħażagħ irid ikollhom active role. Mela, kważi lesti ta' nitkellmu fuq nidentifikaw x'jagħti tama liż-żgħażagħ. Okay. ċerta li iż-żgħażagħ li ltqajtu magħhom kif iż-żgħażagħ li ltqajt magħhom jien huma ġenerużi immens u għandhom ideali sbieħ immens. Ninnutaw. Huma sensittivi immens għall-inġustizzja, għall-korruzzjoni, sensittivi għal-differenzi, għal dak li huwa differenti. Huma bilanċ għal sense of belonging, huma bilanċ għall-onestà. Ninnutawha. Huma kreattivi kif isibu modi kif jikkonnettjaw, ġieli rajnija dil-aħħar sena. Huma bil-ġuħ biex l-affarijiet jagħmlu sens. Dan huwa l-punt fejn nistgħu nagħmlu connection. U ħanala b'din il-quote li hekk personalment toġobni ħafna. In every young person, a point of goodness is accessible, and it is the primary duty of the educator, of the youth worker, youth leader, etc., to discover that sensitive chord of the heart so as to draw out the best in the young person. Għalkemm sabiħa. Ġejjun tagħna u ninsibu is-sabiħ u hemm ħafna fiż-żagħżugħ. U dak is-sabiħ ikun il-punt ta' connection. Meta żagħżugħ iħossu validat f'dik, iħossu acknowledged f'dik, hemmhekk qed niftħu potenzjal tal-ġen. Però ovvjament trid tkun f'moħħna. Okay? U faċilment ngħidu però meta nkunu għajjenin wara ġurnata xogħol, meta nkunu f'nofs l-eżamijiet, mhux faċli dejjem niftakruha. Tajjeb, ġifieri kien xinna jekk inżommu din f'moħħna jekk qisu nagħmluha l-missjoni tagħna li naċċessaw dak li hu tajjeb. Okay. Mela, jiena ħaniqafaw, għandi xi mistoqsijiet, però ħanaraw x'mistoqsijiet hemm min-naħa tagħkom l-ewwel imbagħad jekk neħdlu nagħtikom il-mistoqsijiet jien. Okay, inwaqaf ix-xerben. Iva tista'. Okay. Nfakrukom li jekk għandkom mistoqsijiet biex ma naqbżux fuq xulxin nikbuhom fiċ-chat ta'. Għandna lill-Sister Melissa ta'. Meta l-żgħażagħ irridu norruhom li nħobbuhom. Mod konkret, kif nistgħu nagħmlu dan? Għaliex l-azzjonijiet u l-programmi tagħna huma mibnija fuq il-ġid u s-sens ta' mħabba lihom. Però rridu noqogħdu attenti mill-boundaries ukoll. Għax ġieli nħoss li mħabba lihom loop, kliem, soft, etc. Grazzi. Għandek raġun, huwa punt vera importanti dan. Għax ovvjament il-boundaries imbagħad qed niftħu area enormi. U naqbel miegħek Sister Melissa. X'innejt li nurhom li nħobbuhom, nistgħu nagħmlu dan vera b'mod vera faċli. Pereżempju niftakru x'isimhom. Niftakru xi ħaġa li qalulna 15 ilu. Alright. Niftakru nsaqsuhom kif bqajt fuq dik. Jien naf qaluli ma jafux se jażlu suġġetti. Kif bqajt fuq dik? Xi ħadd jien naf ipenġi. Ilek ma tpenġi xi ħaġa jew. Okay. Ġifieri nuru liż-żagħżugħ li jinteressana. Okay. U ġifieri naqbel miegħek li nuru l-imħabba mhix neċessarjament li anzi mija qatt li naqbżu l-boundaries. Anzi,
Meta naqbżu l-boundaries, qed nagħtu l-messaġġ li żagħżugħ li aħna maħniex safe. Ma nafux postna. Okay? Allura, jekk jiena naqbeż il-boundaries, dak li jkun mhux ħajġi għandi jekk irid iħossu safe. Jista' jiġi għandi għax jiddependi fuqi, għax jiena niġġenera dipendenza, għax ngħidulhom iwa għandi għax jiena I'm going out of my way, eccetera, u nikser il-boundaries. Però dik mhijiex nur l-imħabba, hemmhekk qed nissodisfaw il-bżonnijiet tagħna. Il-bżonn tiegħi li nkun affermata, il-bżonn tiegħi li nkun validata. Right? Hemmhekk x'ngħidu nur l-imħabba hija kelli slide punti differenti, nkunu nafu bl-isem li nuru interess, li nessi li nxamru l-kmim, li noffru validation, li noffru anke fiduċja. Okay? Li l-żagħżugħ nuruh li għandna fiduċja fil-kapaċità tiegħu. Tajjeb. U allura qed ninkoraġixxi dak li jkun jinvolvi ruħu iktar. U anke jekk xi ħaġa ma jagħmilx b'mod perfett kif ħsieb li għandu kif għandha ssir, imma niftakar fis-sabiħ u fl-intenzjoni sabiħa li kien hemm fiż-żagħżugħa u we acknowledge it. Mistoqsija oħra, kif għandu jagħmel wieħed jagħmel bilanċ bejn il-ħajja personali ma' dik tal-professjoni tal-youth worker? Trakela. Din ukoll hija mistoqsija vera tajba. U ewer jiena li jiena qed hemm bżonn li tkun a radical commitment. Però kombinazzjoni din ħaġa kont qed niddiskutija ma' xi ħadd dalodu. Fejn nibda jien, fejn nibdaw nispiċċa jien u fejn jibdaw jispiċċa ħadd ieħor. U r-realtà hi li jekk jiena ma nieħux ħsieb tiegħi nnifsi, ma nista' nieħu ħsieb ta' ħadd iktar. Okay? Ġifieri, li qed ngħidu li nkun aware tan-needs ta' ħadd ieħor ma jfissirx li nabbanduna tiegħi. Okay? Ma jfissirx li jiena biex inkun il-youth center ma niltaqa' qatt mal-ħbieb tiegħi. Okay? Jew ma niltaqa' qatt mal-familja tiegħi. Għax dawk huma li jagħtuni nutriment. Jekk iż-żgħażagħ lili ma jarawnix kuntenta, ma nistax inkun modell. Prattikament aħjar inkun ġurnata inqas il-youth center milli inkun hemm kuljum u nkun frustrat jew frustrata. U fuq livell iktar serju, importanti li ma nużax iż-żgħażagħ biex nissodisfa l-bżonnijiet tiegħi. U din noqogħdu attenti minnha għax kollha kemm aħna bilanċ għal validation. Okay? U speċjalment jekk jien naf ġejjin minn ambjent fejn jien naf kont f'relazzjoni u m'għadniex u spiċċajt waħdi. Faċilment nintefa' fil-ħajja tal-youth center nagħmel ħbieb maż-żgħażagħ noħroġ magħhom is-sibt il-ħadd whatever. U dawk qed jimlew void fija. Minix qed ngħid li ma jkunx hemm a friendly relationship Però importanti li nkun hemm b'sens ta' servizz u mhux iż-żgħażagħ ikunu ta' servizz għalija. U wis nibża li jekk ma nagħtux każ il-bżonnijiet tagħna, hemmhekk inkunu nużaw iż-żgħażagħ biex nissodisfaw biex nimlew il-vojt tagħna. Ġifieri noqogħdu ftit attenti fuqha. Hemm xi mistoqsijiet oħrajn?
Attenti għax nitfakar mistoqsijiet jiena. Jiena waslet li mistoqsija. Okay. Isu kif nistgħu neħqu dawk li iżolaw ruhom waqt il-pandemija, mhux tattika, ma x'nistgħu nużaw kif nistgħu neħquha minn dak li qed nista' nifhem ta' ġifieri. Speċjalment dawk li iżolaw minħabba l-pandemija aktar li nagħlqu fihom infushom. Vera, jiġifieri l-pandemija ħolqot hekk tip ta' faqar ġdid u faqar ta' iżolament, ta' loneliness, etc. Jiena kważi ngħid li hemmhekk tajjeb li kif tgħid wittab, m'għandx kif tgħidha bil-Malti, fuq dak li semmejna dwar iż-żgħażagħ ikunu mentors għal xulxin. Nazzarda ngħid li żgħażagħ oħrajn jafu jilħqu ħafna iktar milli nistgħu nilħqu aħna. Ġifieri hemmhekk importanti li l-missjoni tagħna ma tkunx tagħna u tagħna biss bħala adulti, tkun anke missjoni shared. Okay? U allura ninkoraġixxu spiritu ta' fraternità, spiritu ta' nieħqu lil min m'għadux fil-qalba għal raġuni jew oħra. Ġieli nissuġġerixxi huwa dak li noħolqu kultura fejn iż-żgħażagħ infushom li għandna qrib ikunu anke huma apposti għal oħrajn. Okay? U jkunu mentors oħrajn, ikunu anġlu kustodju għall oħrajn. Okay? Having said that, ma nixtieqx hekk li nippreżenta bħala kif tgħid kura l kulħadd ta' għax ir-realtà rridu naċċettawha din li hemm żgħażagħ li bħalissa tlifnihom. Okay, issa jew għax sabu xi ħaġa oħra li qed timla l-vojt, jew li it's meeting their needs, jew inkella minħabba kundizzjonijiet iktar deep li hemmhekk hemm bżonn imbagħad professjonisti oħra, mhux aħna biss. Ta' ġifieri rridu nkunu ftit realistiċi wkoll. Okay. Nażewġ mistoqsijiet oħra, Marlene. Father Ruben Cauchi saqsi kif taffettwa r-relazzjoni tagħna ma' Alla fil-missjoni tagħna maż-żgħażagħ. Hija din importanti ħafna qed nipprova nsib kelma ma mhux qed tiġini f'moħħi. Naħseb nirriskjaw li jekk ma jkunx relazzjoni mal-Alla aħna nirriskjaw li naqgħu f'sens ta' altruiżmu biss. Li huwa sabiħ ta'. Però aħna differenti bħala youth leaders, aħna differenti minn youth workers, jiena f'aġenzija whatever. Differenti minn social workers, differenti minn counselors. Li għamilna distinti hija r-relazzjoni tagħna mal-Alla. Okay? U allura qed nitkellmu fuq tip ta' attachment li huwa ferm differenti milli kieku jiena kont sempliċement fir-rol tiegħi bħala psychologist. Għalfejn, għax l-attachment figure tiegħi huwa tant perfett, tant jiena għandi a secure base li nista' nofrih lil oħrajn. Okay? Meta, u ma rridx inġeneralizza, però ir-riskju ta' altruiżmu huwa li in some way ikun immexxi minn needs tiegħi. Okay? U li allura meta l-imħabba tiġi iktar diffiċli, faċilment naqta' iktar qalbi. Right? Jekk jien għandi relazzjoni mal-Alla, is-servizz li nagħti maż-żgħażagħ anke meta m'iniex apprezzat u ħajġu ħafna momenti fejn ma nkunx apprezzat. Hemmhekk
nista' naqta' qalbi fuq livell superfiċjali, però xorta nibqa' għaddej. Nfittex l-għajnuna u nibqa' għaddej. Niftakru li aħna fil-Youth Ministry maħniex iwasslu lil nfusna. U dan huwa riskju wkoll li jorbot mad-diskors tal-boundaries li konna qed nitkellmu fuqu qabel. Aħna maħniex iwasslu lil nfusna. Kif waslu lil nfusna m'hemm xejn li jiddistingwina minn youth workers, aħna youth ministers. U din hija differenza kruċjali. At the core ta' dak li nagħmlu huwa s-servizz. Mhix il-karriera. U li saħħaħni f'din l-outlook vokazzjonali biex nsejħulu kif inhu hija relazzjoni tiegħi mal-Alla. Inkella nitilfu s-sens ma m'għandhomux wisq. Okay. Għandna mistoqsija oħra minn Marvik Xiberras għaliex taħseb li żgħażagħ m'għandhomx biżżejjed significant adults. U brackets kitbet jekk fimtek sew. Iwa, ir-riċerka qed turi li iktar ma jgħaddi żmien, iktar qed jonqsu significant adults. Kont qed naqra riċerka oħra li l-komunikazzjoni bejn ġenituri u żgħażagħ irridu txitruha tafu għalkemm 8 minuti kuljum. Minn 24 siegħa irridu txitruha għal 8 minuti kuljum. U ħafna minn dawn 8 minuti ikunu il-kamra fix xi ħadd naddafa. Kemm ħaddu fuq il-laptop? Fiex intrid nwaslek? Il-privat fiex x'inhu? Okay. Għalhekk is-significant adults naqsu għax it-tip u l-livell ta' komunikazzjoni naqas. Hemm ħafna inqas ċans bl-istress tal-ħajja u nifhmu li qisu bil-kumditajiet kollha li għandna l-istress ukoll żied immens. Ħafna drabi bħala adulti insibuha diffiċli inkunu qisu nħallu spazju mhux biss ta' ħin imma anke spazju emozjonali. Għażażagħ u għalhekk is-significant adults naqsu. U anke minħabba l-fatt li ħafna mir-relazzjonijiet ma' adulti huma functional. Ġinnu taw. Iż-żgħażagħ bejn privat, bejn lezzjonijiet tal-mużika, bejn whatever, kemm jifdal ħin għal relazzjonijiet sinifikattivi? Realistikament, kemm għandhom adulti sinifikattivi f'ħajjithom? Adulti li l-funzjoni tagħhom mhuwiex hekk ta' funzjonali. F'dak is-sens. Right. Michael Ċirjadebono staqsa kif nistgħu nagħmlu outreach u nagħmlu bond, imma fl-istess ħin inkunu professjonali. Il-ħin li nagħlem huwa limitat waqt il-laqgħa u sfortunatament ma nkunx nista' nikkomunika wisq fuq livell personali magħhom. Mistoqsija valida immens. Naħseb tajjeb li hekk infakru lil nfusna anke biex inkunu reassured li fil-verità m'aħniex qed nitkellmu fuq il-kwantità imma il-kwalità tal-interaction. Right? Issa, jgħidu li ovvjament ma jridx inkun preżenti. Iwa. Però bl-istess mod tal-ġenituri. Ħafna drabi m'aħniex qed nitkellmu fuq l-importanza ta' ħin fit-tul neċessarjament. Imma ħin li jkun ta' kwalità. Right? Jiġifieri, preżenza li nur interess. Hemmhekk kif bqajt. Right? Il-persuna qed niftakar x'qalt li. U fejn ma nilħaqx jien,
niddelega nies oħrajn, anzi, din ma niġbax hekk nistressja. Ma nistgħux nagħmlu kollox aħna. Okay? Iktar ma niddelegaw responsabilità, iktar aħjar. Ovvjament, sakemm anke niċċaraw li fejn li iż-żagħżugħ meta qed jien il-ħaddieħor ikun edukat biżżejjed biex fejn jara xi ħaġa li hija out of his depth ħajitkellem magħna. Alright, jiġifieri iż-żgħażagħ li huma l-anġlu kustodju ta' nies oħrajn iridu jkunu formed, iridu jkunu edukati biex ma niftehimx ħażin. Okay? Però importanti hekk niftakru anke kif tgħid nirrasserenaw ftit ruħna li it is about quality, il-kwalità ta' relazzjoni tagħna. Okay? Li ma tkunx frivola nirrelata ma' kulħadd hekk fuq livell superfiċjali, imma niftakar u nivvalida. Okay, ġifieri jiena nara minni ma jkollix ċans immens inkun oratorju. Imma dak li ikun jaf li tkun preżenza li tista' tafda. Okay, min mod ta' kif jaraw tirrelata ma' ħaddieħor pereżempju. U żgħażagħ jitkellmu ma' xulxin ukoll. Okay, ġifieri iż-żgħażagħ ħajitkellmu fuqna u jgħidu isma' taf kemm fehmitni dik taf għax ma tkellimx lil dak. Right, ġifieri nifukaw fuq il-kwalità. Matthew Borg staqsa x'jista' jkun ta' għajnuna l-loneliness li esperjenzaw Gen Z. L-użu tat-teknoloġija jgħin jew itellef? Mela, jiena ngħid it-tnejn. Onestament niddejjaq li jissu t-teknoloġija narawha bħala xi ħaġa li hekk ittellef biss. Għax fil-verità hemm min iħossu connected biss through Messenger. Jew inkella xi kultant anke through gaming. Ma rridx nidħol fl-laqgħa tal-ġimgħa d-dieħla, però ġieli jkellmuni żgħażagħ jgħidu li jiena Alla ħares ma nilabx għax hemmhekk niltaqa' ma' ħaddieħor hemm ċertu games li vera jistgħu jidentifikaw magħhom anke fuq livell ta' mental health. Okay? Jiġifieri jiena ngħid l-użu tat teknoloġija jaf jgħin u jaf itellef. Okay? Però importanti li ma tkunx a final aim in itself. Jiġifieri li pereżempju il-Messenger ikun ħarba minn xi ħaġa oħra. Right, u din importanti nirrikonoxxuha jisu ħafna żgħażagħ xi kultant nibda minni ta' wkoll. Nippreferi nibgħat messaġġ minn inċepel xi ħadd. Però ninnota li tkun ħarba xi kultant. Pereżempju, ħarba minn xiex. Ħarba pereżempju għax inħossni li fuq f'telefonata ikolli inqas kontroll. Allora biex ikolli iktar kontroll nibgħat messaġġ. Biex inkun nista' isu naħseb iktar jiena u nirrispondi nibgħat messaġġ. Għax waqt telefonata nista' nilqabad fuq siq waħda u nifriża. Okay, hemmhekk anke bħala skills soċjali jaf itellef. Jiġri it-tnejn kemm tajjeb u kemm ħażin għax imbagħad jista' jkun li xi ħadd li m'għandux opportunitajiet oħra jinnaf qiegħed iżolat. Il-Messenger, il-gaming huwa l-uniku mod ta' kif ikun hemm nies li jidentifika magħhom. Ġidin qatt ma tista' tkun xi ħaġa ħażina. Okay. L-importanti li ma tkunx ta' tip wieħed biss fil-fema tiegħi. Right, ġifieri ma tkunx
avoidance ta' xi ħaġa oħra. Ta' fil-maġġor parti ħa. Għandna mistoqsija oħra minn Julian De Bono. How can we check up on our youth members? Actively show them we care, for example, by asking them about our hobbies, specifically in an online context. Okay. Jina fl-oratorju li qiegħda jien ta' kull nhar ta' ġimgħa ikollna online session. U f'din l-online session ma nagħmlu xejn. Nifimpaċċu u nilagħbu xi game Among Us. Jiena ma tantx nifhem dejjem joqtluni. Imma ma nagħmlu xejn, però huwa hija opportunità fejn tista' taqbad tparla biss. Kull ħin jidħol xi ħadd mill-leaders, they make sure that they acknowledge them. Okay? Kif mor dil-ġimgħa? Jekk xi ħadd qiegħed l-ITS, x'tajjar dil-ġimgħa? Okay? B'mod vera sempliċi. Okay? U ħanerġa' nirrepeti. Nittrejnjaw liż-żgħażagħ li huma leaders biex jagħmluha huma wkoll. Okay? Ġita mod vera sempliċi, ma nagħmlu xejn ta' barra minn hawn laqas preparation ma jkun hemm għalija din. An online chat. Bażikament, isna qegħdin bħal meta nkunu l-oratorju fuq is-sufanijiet kif tgħid, u mpaċċu. Isu hekk inkunu. Right. Però it-trick hija li meta jidħol xi ħadd you acknowledge them. Almenu isu fl-esperjenza tiegħi hemmhekk tista' l-aktar li tista' dak li jkun tgħinu jħossu validat. Għax qed turi li kif tgħid you're noticing them. Okay. Hemm mistoqsijiet oħrajn. Bħalissa fuq iċ-chat le, forsi jew xi ħadd għandu xi mistoqsija jibgħatha. Jien għandi xi 6 mistoqsijiet. Ġejt armata. Għandi mistoqsija waslet l-mistoqsija oħra. So, how can we help with the loneliness that they're experiencing? Jekk hemm xi forsi mhux tools, ma kif nispjegha ma. Insu inti qed tgħid b'mod konkret. Qed naħseb ta' jiena qed iġini f'moħħi hekk esperjenza ta' żagħżugħ li jekk tkellem miegħi fuq kemm iħossu waħdu din hija esperjenza insomma. Mhijiex iżolata din l-esperjenza. Iħossu li dan qiegħed f'mument f'ħajtu fejn spiċċa l-iskola. Il-ħbieb li kien jiltaqa' magħhom fil-youth center iħossu mwarrab minnhom. Jitkellmu fuq Messenger imma insomma superfiċjali u jħossa ħafna loneliness. Okay. Li jgħinu huwa li jħossu tajjeb xi ħaġa. Ġi dan għandu ħafna qalbu tpenġija. Allura meta il-viċi talbu ipenġi xi ħaġa għal youth center dan tela s-sema. Okay. Però kien mument fejn jiena qed ara kieku kien hekk parti minn youth center. U għandek struttura ta' youth leaders li kapaċi jiltaqgħu darba kultant jew isaqsu xulxin
fil-group chat pereżempju kif huma li jieħdu interess kemm tkun differenti l-esperjenza tiegħu dan. Thank God kien hemm il-viċi li irrikonoxxa li dan tajjeb xi ħaġa. U bija tellaw is-sema, insomma, u inkoraġġih biex jinvesti iktar f'dan it-talent. Bħala tools, onestament, mhux ħanejt li hemm. Għax ir-realtà hi li mid-dar, apparti din l-istruttura ta' jekk immorru lura għal dik l-image tal-beehive, struttura ta' naħal li qed jieħdu ħsieb xulxin. Personalment, diffiċli. Dik ir-realtà. Right, ġifieri iktar ma jgħaddi żmien, iktar ngħid hemm bżonn ninvestu nifukaw fuq il ħaġa. Għax aħna ma nistgħux nilħu kulħadd u ma nistax inkunu nafu b'kulħadd, imma il-ħbieb u dawk li huma sħab xulxin ikunu jafu. Imbagħad ħalli jgħidulna. Imbagħad aħna ngħidu ħannibgħatu WhatsApp pereżempju, kif sejjer? Ilek ma tiltaqa' ma' sħabek, whatever. Right. Però diffiċli ħafna li tilħaq nies li mhumiex tal-qalba jekk jiena ma ħloqx struttura li tenni. Dik l-opinjoni tiegħi ġifieri jaf ikun hemm opinjonijiet oħrajn ta' anke fin-nies li hawn preżenti, ġifieri feel free li nissuġġerixxu. Grazzi. Forsi ħin għall-aħħar mistoqsija. Inħossni parlajt jien. Ma nafx forsi ngħaddu għal Karl forsi issa. Tajjeb. Karl, ħanamlek. Hello. Okay, tismawni? Iva, Karl huwa il-course coordinator tal-Youth and Adolescent course ta' ħajoħroġ next October mal-Pastoral Formation Institute. Karl, tgħidilna daqsxejn fuq il-course. Grazzi Ben u grazzi ħafna lil Marlene, naħseb hekk ma parlajtx ħafna, kull kelma kienet meqjusa ħafna u vera napprezzawek. Almenu jien apprezzajt ħafna l-input tiegħek. Mela, l-aħħar parti tal-laqa, is-soltu fl-aħħar tal-ikla jkun hemm id-deżerta. Nispera li dak li ħanejdilkom l-effett ħajkun l-istess. Id-deżerta jkunu looking forward. Isu daqsxejn ta' spot pubbliċitarju insomma li ħanamel fuq dan il-kors li semma Ben li jismu Adolescence and Youth Ministry, li ilu jeżisti fir-realtà, ilu jeżisti ma' 13-il sena, imma li isu tul dal-aħħar xhur qed nippruvaw inwelduh mill-ġdid. Il-gestation period kienet pjuttost twila, twal minn 9 xhur apparentament, imma qegħdin fil-proċess li jiġi revamped, okay, li nagħtu ħajja ġdida. Ħafna mit-tutors huma ġodda u iktar mill-kontenut li jinbidel u li qed jinbidel huwa forsi l-approach, l-ispirtu illi bih ħajjingħata dan il-kors. Id-destinat dan il-kors għal leaders, okay, dawk nimmaġina li fosta hawnhekk hawn ħafna leaders uħud identifikajtkom għal leaders u għal prospective leaders, ġifieri dawk li jaħsbu li eventwalment jew jinteressom jew jaħsbu li eventwalment ħajkunu f'rol ta' leadership.
Marlene semmit ħafna dil-figura ta' significant adult, semmit iktar kmieni dil-figura ta' Don Calosso li kienet importanti ħafna għal Don Bosco. Naħseb aħna qegħdin wow għaliex xi darba ntqajna ma' xi leader formali illi ġanna forsi nkunu ftit iżjed kurjużi u niskopru ftit iżjed din ir-relazzjoni tagħna ma' Ġesu, ġanna napprezzaw ftit iżjed il-sense of belonging għall-grupp tagħna u għall-komunità iżjed wiesa u forsi, u dina naħseb għamet referenza wkoll Marlene, ġanna naraw lil nfusna isu blenti ftit iktar pożittiva. Naħseb dan u lan ta' dan il-kors illi jgħinna isu nipprattikaw ftit bil-ħafna affarijiet li semmejna llum fil-laqa. Ftit dettalji fuq daw l-approach dal-ispirtu illi janima dan il-grupp, dan il-kors. L-ewwel ħaġa ħanippruvaw nżewġu il-knowledge, okay, mal-prattika. Jiġifieri bħalma minna f'din is-session wara kollox, jiġifieri li ħanitalmu li ħajġi diskuss u li ħanirriflettu fuq fil-kors, ħanapplikawh għar-realtà ta' grupp tagħna u bil-kontra wkoll, jiġifieri il-realtà li qed ngħixu fil-grupp ħambagħad ħanieħduha fil-lecture room, daqsxejn formali żejjed il-kelma, u ħanirriflettu fuq hemmhekk. Isu hemm dan iċ-ċirku. Dana ħajtkun isu metodu illi li ħajkun fil-modules kollha. Xi ħaġa oħra illi ħatkun karatteristika din id-darba ħafna iktar minn qabel hu il-blended learning. Naħseb din it-terminoloġija sena ilu ħadd ma kellu idea ta' x'inhi, issa kulħadd kważi jħossu espert fiha. Dal-kors ħajjagħti ħafna flessibilità. Ġifieri ħajkun tal-modules li ħajkun frontali, ġifieri ħajkun hemm tutor li jagħti l-input u jkun hemm reazzjonijiet fil-klassi. Mbagħad ħajkun hemm element sostanzjali minn kull module illi ħajjieħu forma ta' artikli, podcasts, recording ta' xi konferenzi illi il-parteċipanti jistgħu jagħmluha fil-ħin iktar liberu. Dan huwa mod ukoll ta' kif isu nirresponsabilizzaw il-parteċipanti. Il-focus ma jkunx biss il-lecturer li qed jagħti il-kontenut il min qed jirċievi u daqshekk, imma li aħna nkunu responsabbli wkoll mill-formazzjoni tagħna. Illi naqraw artiklu, nisimgħu podcast u nieħdu pożizzjoni. U forsi nkunu ftit kritiċi wkoll ta' dak li naqraw jew insegwu fuq xi podcast jew video illi tkun suġġerit. Hemm element ta' placement, okay, hemm practicum fejn hemmhekk b'mod speċifiku isu il-parteċipanti ħajtranslatejaw dak li jkunu rriflettew ħafna fuq matul dawn is-sentej f'kuntest pastorali partikolari. Xi ħaġa oħra, ir-relazzjoni edukattiva, skużawni din il-formalità, mhux se tkun one way, ġifieri bejn il-lecturer, it-tutor u l-istudenti, laqqas two way. Jiena nixtieq u naħseb kulħadd, insomma, nixtiequ li tkun multi-way, ġifieri ħanitalmu minn xulxin. Mhux ħanitalmu biss mill-esperjenza tal-lecturer u minn dil-konverzazzjoni li bħalma kellna issa ma' Dr. Marlene, imma ħanitalmu minn xulxin. Ġifieri il-parteċipanti nixtiequ li jiġu minn kuntesti differenti, minn gruppi differenti, minn spiritualitajiet differenti u l-exchange ħajamel din l-esperjenza formattiva interessanti ħafna. L-aħħar punt, tiżjed forsi formali, dan huwa accredited dan il-kors, ħajsir fuq sentej, jiġifieri jibda minn Ottubru ta' din is-sena u jispiċċa
f'Ġunju ta' 2023, mhux hekk. U accredited fuq livell ta' level 6, ġifieri eventwalment min ikun jispiċċa dan il-kors dan huwa rikonoxxut u jista' jinkludih fuq is-CV u forsi jżidilna ftit l-employability. Ħannibatilkom fuq iċ-chat link għal webpage li fiha webpage informattiva imma iktar mill-informattiva hija sabiħa. Għandkom iktar dettall milli tajtkom jiena fuq dan il-kors, tistgħu idduruha din u tapprezzawha, u tistgħu wkoll, u aħna nħeġġukom li tagħmlu hekk, tistgħu tapplikaw minn issa. Fl-aħħar jekk tiskroljaw sal-aħħar, hemm żewġ kaxxi fejn liberament tistgħu tibatulna l-mistoqsijiet tagħkom, okay? Jew inkella titolbu li nikkuntattjawkom aħna u nibdew diġà din il-konverzazzjoni u din il-relazzjoni tiżjed personalizzata. Għalissa daqshekk eventualment forsi jkollna ċans ieħor illi forsi d-darba li ġejja nkun nista' nagħti ftit iżjed dettalji fuq il-korsijiet fuq il-modules innifishom. Grazzi Karl. Jekk forsi nista' nżid xi ħaġa Malijat, Karl, ħafna drabi meta ntqajt magħkom tgħiduli kemm m'għandniex ċans nixtiequ jkollna formazzjoni. Il-kors huwa maħsub li ma naqalawkomx kemm jista' jkun mill-gruppi tagħkom, jiġifieri dak huwa l-ħsieb tal-blended learning, il-placement, eċċetera, li fejn qegħdin intom inkomplu niffurmawk u ħanissudaw il-pastorali qed tiġà tsir. Grazzi Karl dak li samt magħna. Dr. Marlene, grazzi ħafna dak li samt magħna, thank you ħafna. Nagħlqu d-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Hekk Mulej Ġesu nirringrazzjawk ta' dak li inti ħallejt fil-qalb tagħna permezz ta' dak li qasmet magħna Marlene u l-mistoqsijiet. Hekk nitolbuk li tqabbad fina nar biex verament tħeġġiġna nersqu lejk u nifhmu fejn inti qed tibatna. Għamlu dan għall-glorja tiegħek, Ġesu. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Sem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Mela narawkom il-ġimgħa d-dieħla f'7:30 għal Ripple Plug and Play ma' Father Matthew Pulis u Father Ruben Cauchi. Good night, we'll see you next week.